fil-bidu ħala Alla smawiet u l-art u kull ma fihom. U ra Alla li kollox kien tajjeb u kollox kien sewwa. Thank you.
ma dan isli min kisser bħal rada f'sema safi. Għaxħamar kintalla fiġnin edin, l-ewel zewġ bnedmin li minnom ritikattar ħajja l-ħiħa biex li ma jmissu minn frotta siġira ta' tarif il-ġit u tarif id-deni. Għax dakinhar li jduqu minna, jduqu tmim, jduqu l-mewt. Iżda daħal ħajjin is-ser u ħajjar lil-leva biex tikol mill-frotta din is-siġra biex jinfetħu l-għajnejha u ssir hija wkoll bħal Alla. U kielet hi u kiela dam. Daħal id-dnub. U mad-dnub il-kastig. U leħen Alla dewa f'dak is-skiet imaġġeb u mbeżża. Libda werqa ma tħarket, un staram ir-riħ, u ħemdu la safar, u nixfet in-nixxija, hekk kif dewa leħen Alla. Carmi a
Fissit xar kien mibgħut l-Anġlu Gabriel minn Antalla f'Belt tal-Galilija jisima Nazzaret, anċebba marsa ma' raġel jismu Giuseppi minn Dar David, u xxebba kien jisima Marija. Daħal l-Anġlu għandha u qalilha: Oh,
Yeah.
Kien fħat in-nies li nqara d-digrit wasal mill-Vatikan liż-Żabbarin, l-Arċisqof Gonzi qiegħed il-kuruni fuq Ras Marija u Ġesu Bambin. Ngħid ta' Settembru kien il-jum Ażiż 1951 fil-waqt l-arloġġ leħħem melodija fis-sitta ħin preċiż l-Ave Marija.